Fi kliem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech, iż-żgħażagħ jibqgħu essenzjali għal pajjiżna għaliex għandhom moħħ ħieles u liberu li kapaċi jimbuttaw il-limit tas-soċjetà bil-ħolm tagħhom il-kreattività u l-enerġija. Hekk saħaq Bernard Grech waqt żjara li għamel fil-Junior College, hekk kif din il-ġimgħa l-istituzzjonijiet postsekondarji qed jorganizzaw Freshers Week. Kemm huwa importanti li anke ħaġa napprezzaw is-servizzi li hawn fil-fatt innotajt mhux biss li hawn l-student services biex jgħinuhom anke fil-karriera tagħhom, imma anke fejn jidħol is-saħħa mentali. Dawn huma żgur żewġ servizzi li huma prinċipali għaż-żgħażagħ tagħna illi bla dubju jkollhom id-diffikultajiet u ngħinuhom jelbu dawn id-diffikultajiet. Aħna liż-żgħażagħ narawhom bħala opportunità biex ikomplu mhux biss jikbru huma imma biex pajjiżna jkompli jimxi l qudiem. Fil-Junior College madwar 1200 student qegħdin jiffamiljarizzaw ruhom mal-ħajja akademika l-ġdida fuq il-kampus, hekk kif qed jibdew l-ewwel sena tagħhom f'din l-istituzzjoni. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista kien akkumpanjat mid-deputati tal-Partit Nazzjonalista Justin Xkembri u Xarzat Soppardi. Fil-Junior College Bernard Grech kellu l-opportunità li jintaqa' mal-prinċipal tal-kulleġġ Paul Xwiereb kif ukoll ma' diversi studenti, għaqdiet u aġenziji li joffru servizzi għaż-żgħażagħ. L-istudenti min-naħa tagħhom kellhom iċ-ċans jitkellmu direttament ma' Bernard Grech u jaqsmu tħassib tagħhom dwar l-sfidi li qegħdin jaffaċċjaw ta' kuljum. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem mal-istudenti dwar l-importanza tal-attiviżmu fost iż-żgħażagħ fejn jistieden li l-istudenti jkunu proattivi u jissieħbu f'aqdiet li jaħdmu għat-titjib tas-soċjetà. U qal li għandna napprezzaw is-servizzi li huma disponibbli għall-istudenti, kemm dawk li jgħinuhom fl-iżvilupp tal-karriera tagħhom kif ukoll dawk li joffru appoġġ għall-benesseri mentali. Bernard Grech faħħar l-entużjażmu tal-istudenti u l-mod kif qegħdin jaffaċċjaw dawn l-isfidi b'ottimizmu fil-waqt li tenna l-edukazzjoni hija l-muftiħ għall prosperità personali u kollettiva kemm għalihom kif ukoll għal Malta.